Il-kostjoni mal-familja wkoll mhix kwestjoni ta' kemm tagħmel ħin mal-familja. Sabiħ li tagħmel ħin mal-familja, ma kwestjoni li dak il-ħin li tagħmel huwa ta' kwalità. Huwa ta' kwalità. Jiena meta kon żgħir, jiena meta konna l-Kanada, jiena missieru ommi t-tnejn kienu jaħdmu. U ġieli missieri kien jaħdem ta' billej, u ommi. Mhux xi ħaġa ġdida li din. Din kienet. Għax ir-realtà u Malta 40 sena ilu ma kienet hekk, imma din kienet kienu jaħdmu tnejn. Imma kummerċjoni dil-ġimgħa konna nitkellem ma' ommi fuq għad il-biċċa xogħol illi dejjem sabu u kienet taf ommi u missieri illi meta jkun hemm il-ħin għal miegħi kienet ta' ċertu kwalità. U kien jihduni u kon nilab il-hockey, kien nilab il-futbol u dal-affarijiet, ġviri u konna nsifru, ġviri kien hemm ċertu ħin ta' kwalità. Dik li l-importanti, anki f'relazzjoni, mhux kwestjoni ta' kemm inti u l-mara qegħdin flimkien, ħin, imma importanti kemm qed tagħmel kwalità tajba li tinpoġġu bil-qiegħda qed nitkellmu. Isek ċassu. Mela, jew tek fuq ġobni ħafna kif ir-raġuna kien. Mhux kemm inqatta' ħin fuq is-sufan mal-mara u mal-kelb illi jott, għand tfaħħa fuqi, x'qed nagħmlu dak il-ħin. Jekk itnej fuq il-mobile aljenati, jekk itnej qisu għadna x-xogħol. Mela aħjar ngħidu isma' jiena flok lezzjat flimkien, għandna sija flimkien. Imma dak il-ħin il-mobile wiċċu l-isfel, silent. Issa ma jkunux fl-10 ta' billej fis-7. Jiena mhux qed naqra dak li email u jisni ġejt għadni x-xogħol jew irġajt mort ix-xogħol. Kif nista' nistrieħ? Jekk jiena fil-li qed nara sufan, qed nieħu pjaċir nitħaq pereżempju nara xi ħaġa serja u importanti, u b'daqqa waħda, alright ħankompli. Diffiċli. Skolli diffiċli. Il-kwalità tal-ħajja tkompli titmermer. Għamel ħin kif għandna il-famuż intermittent fasting, hawn min isegwi eżatt. U jien ngħidhom tix tagħmel intermittent fasting anke għat-teknoloġija. Li tajt isma' wara 8 jiena mobile silent. Off. Kif għamilt wara 8 eżempju kċina magħluqa li jkollok guidelines li inti tikkrea anke prijoritajiet għalik struttura. Jew almenu. Jekk biħsibek tara ġili nara mobile billej. Ma jiena ma ximur l-emails u l-affarijiet, nara l-affarijiet ta' dak. Problema ħafna nies kena xkollhom notifications. Fimt? Ġifieri jiena notifications off. Notifications off, silent off. And again, għax hija għodda bellezza. Jekk tużah għalik, importanti li qed tużah. Jekk taraf tużah. Taraf tużah għalik. U minn skużi jippretendi minnek li twiġbu fl-10 ta' billej, ma jgħodx għalik. Jiena ħanoqgħod intellet il-ħin mal-familja mill-ilqat biex nirrispondi b'persuna waħda. Badna dan il-punt li għax li bħaċċi rasa, da punt huwa interessanti ħafna nies xorta waħda jibqgħu għaddejjin u allura din naqru il-ħin ta' kwalità u l-ħin ta' kwalità għal dawk ta' madwar. U l-kwalità tar-raqda għax hekk jiena bil-mela irqatt inkwitat fuq xi email tkissrek. Anki d-dawl tiegħu. Anki d-dawl tiegħu jaffettwa, anki kemm jista' jkun din għaddi ma wasalx semmek, ma jien nixtieq illi dal-waqt li l-mobile jkun ġo kamra oħra. Mhux ġo l-kamra ta' sodda. Wara ċertu ħin. Meta tiċċarġjah pereżempju? X'inhi? Meta tiċċarġjah? Billej, flok inħallih ma' ġembi. Fimt? Rasu l-isfel, ma' ġembi għax jiena kontant nisma' mużika minn fuqha għal billej u x'naf jiena. Imma rrid nasal punt illi l-mobile jkun ġo kamra